Tlestew uffiċjalment il-kuntratti kollha tal-inġinerija, l-akkwist u l-kostruzzjoni meħtieġa għat-tin interconnector bejn Malta u Sqallija. L-iskop tax-xogħol ta' dan il-kuntratt jinkludi l-manufattura u l-installazzjoni ta' reattur varjabbli ta' 132 kV flimkien ma' xogħol ċivili bil-ħsieb li x-xogħlijiet jibdew fl-ewwel ġimgħat tas-sena d-dieħla. Fil-ġimgħat li ġejjin il-kuntratturi se jibdew jikkoordinaw ix-xogħlijiet fuq is-sit fil-Matab sabiex tibda tqejjid ta' kejbil tul ir-rotta mit-terminal station sax-xatt. Fl-istess ħin il-manufattura tal-kejbils ta' taħt il-baħar u dawk li se jintużaw fuq l-art se tkompli għaddejja kif spjega l-kap eżekuttiv ta' Interconnect Malta Ismail D'Amato. Beda x-xogħol f'Malta fejn qed isir l-istess proċess imma tqejjid ta' 2 kilometri cables ġewwa l-Matab ġewwa l-Matab. Tajjeb li ngħidu wkoll li bħalissa għaddej il-manufattura ta' 99 km tal-subsea cable ġewwa Charleston l-Amerika fejn ġela darba dan jitlesta u mbagħad ikun jista' jiġi l-vapur biex jitabba l-cable fuq il-vapur u jkun jista' jsir il-laying process. Sa dan it-tant fl-Italja qegħdin nagħmlu wkoll xogħol permezz materna fejn qegħdin jagħmlu il-foundations għal reactor li ħajjiġi installat. Dawn ir-reactors fuq in-naħa tat-2 kV qed jiġu qed għaddejjin bil-proċess tad-design ħalli jibda l-proċess tal-manufatturazzjoni tagħhom. Intant għaw Malta wkoll ħajjiġi installat reactor fuq il-132 kV li x-xogħol tiegħu ħajibda fil-bidu tas-sena d-dieħla. Fis-sarija minn Interconnect Malta l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli ġiet ikkwotata tiddeskrivi t-tin interconnector bejn Malta u Sqallija bħala element ċentrali għall-istrateġija tal-enerġija ta' Malta. Il-Ministru Dalli qalet li permezz ta' kapaċità akbar bejn Malta u n-netwerk Ewropew dan il-proġett se jsaħħaħ ir-reżiljenza tas-sistema elettrika u jippermetti aktar integrazzjoni ta' enerġija rinnovabbli. Spjegat li dan il-proġett hu pilastru importanti fil-qalba ta' Malta lejn enerġija aktar nadifa li se ssarraf fit-tnaqqis sostanzjali mid-dipendenza tal-fossil fuels.